Meħba għall-intrapriża, eġa ġejt fiż-żona industrijali ta' ħalfari, ma' din id-darba ħanżur kumpanija tal-farmaceutika li timpjega madwar 30 persuna u li tasporta medicina kontra depressjoni fis-swieq fosthom Spanja u l-Ingilterra. Ħammu niltaqa' ma' Dr. Angela Zopardija, avukat imma tmexxi din il-fabrika. Tlaqna. Natrix Sciences, flimkien ma' Dr. Angela Zopardi, grazzi kbira. Hawnhekk fejn tħanna eżatt issa? Hawnhekk il-maħżen. Il-maħżen fejn jiġi l-materja prima. Minn hawnhekk mbagħad imur għall-processing, għall-manufacturing. Ma sab hemmhekk ħantlu aktar tard. Imma bażikament l-istorja tal-manufattura tal-antidepressant li nagħmlu tibda minn hawnhekk. Minn hawnhekk. Imma jiena ħammu llura ħanibda minnek. Għabie xej grazzi li l-għajtni fil-faċilitajiet tagħkom hawnhekk f'ħalfar. Imminti l-professjoni tiegħek oriġinali hija avukat u dħalt il-familja tiegħek u inti investejtu fil-farmaceutika li hija industrija pjuttost ġdida sa ċertu punt ilha ftit mhux ħażin imma li kibret b'mod sinifikanti. X'fettilek? Kif qed inti inkbert ġa familja li għandha f'qalba negozju. Allura nawej kibbirt dak l-ispirtu kien fija u rrid inkompli fih ukoll. Kemm il-liġi għandni ħafna hija area ta' prattika li hija sabiħa u tapprezza. Imma wkoll tinduna wara li tlestija li huwa kors li tant kemm huwa versatili li tlestik biex in a way jittik blank canvas fil-liġi kull argument għandha kontra argument. Fix-xjenza mhux daqshekk, fix-xjenza għandek ħafna standards, għandek il-fatti, għandek il-parameters, għandek out of limits, għandek out of specs. Allura in a way apprezzajta wkoll. Kelli nibda mill-bidu. Hija lingwa minna innifisha xan kemm hija teknika, hija lingwa titgħallimha, trid tifhimha, trid tibda mill-bidu. L-iżvilupp ta' Natrix Sciences għax intom dħaltu hawnhekk erba' snin u nofs ilu bejn kif żviluppat il-kumpanija? Il-kumpanija tagħmel prodott wieħed. Tagħmel il-generic ta' Effexor, nagħmlu venlafaxin, u hija antidepressive medicine. U nagħmluha fil-capsules, infatti jew il-capsules hawnhekk. Il-manufattura trid kompeti internazzjonali wkoll. U l-ikbar kompetizzjoni li Malta ssib hija mill-Asja, mill-Amerika ta' isfel. Allura trid tkun kompetitiv minn fejn tissorsja il-materja prima tiegħek. Għal inti meta inti qed tikkompeti fl-Unjoni Ewropea għaw il-klijenti tagħna, il-prezzijiet huma kompetittivi. F'idik hija waħda mill-ewwel ħaffariet li għamilna. Illum il-ġurnata għalkemm aħna nbiegħu fl-Spanja u ftit fl-Ingilterra qed naraw ukoll fejn saw nbiegħu il-prodott ġo pajjiżi ġodda. Ġifieri l-istorja ma kienx biss li noptimizzaw il-manufacturing process, imma okej, issa li nafu il-prodott aktar, issa li nafu l-valur tiegħu. Fejn hemm aktar pajjiżi barra minn l-Unjoni Ewropea u forsi fl-Unjoni Ewropea wkoll fejn nistgħu nkomplu nbiegħu il-prodott. Mela, jiena minn hawnhekk qed noħu gost li qed tispjegali li qed taħsbu fuq il-pjani li għandkom biex tmorru lil hemm mill-Unjoni Ewropea. Ma jiena għandi kurjużità biex nara il-proċess tal-manifattura ta' dan l-antidepressant partikolari li kif qed tinna inti tesportaw lejn Spanja u l-Ingilterra fost oħrajn bħalissa. Tlaqna. Thank you. Wasalna fil-parti fejn irid nilbsu nilbis protettiv ħsin ngħidejna. Da huma proċessi ġen immaġina li huma standard. Standard. Infatti ngħidulhom standard operating procedures. Li qed nagħmlu hawnhekk huwa biex nimminimizzaw kemm jista' jkun l-kontaminazzjoni tad-dinja mbarra mal-manufacturing process li hemm ġewwa. Mela morna fil-parti, nesti biex nidħlu ġewwa tajjeb. Ħanidħlu fiż-żona tal-produzzjoni hawnhekk. X'differenza! Differenza kbira mill-maħżen li konna fih. Hawnhekk qed ninnota kollox organizzat, nadif, sanitizzat. Ma tistgħux naħseb intom irregolati immensi ma tistgħux tippruvaw timminimizzaw l-standards. Le, standards huma dawk li huma. Ovvjament qegħdin hemm għall-protezzjoni tal-pazjent.
meta għandek pazjent, meta għandek is-saħħa tiegħu ma tistax tiġi tilab ma' s-saħħa tiegħu. Ma tistax għaliex huġa qiegħed f'post vulnerabbli fejn hu. Allura il-mediċina trid tkun standard impeccabbli u dak inagħmlu hawnhekk. Kien qed nara ħafna kmamar kollha siġillati, rajt ħaddiem għaddej bil-mili tal-proċessi, naħseb li jkollkom ħafna dokumentazzjoni wkoll fil-proċess mhux bista' manifestazzjoni. Kull stadju għandu il-proċessi tiegħu, id-dokumentazzjoni tiegħu. Jekk tbiddel xi ħaġa trid tiftaħ dak ingħidu change control imma tisimgħu aktar fuq hekk aktar tard. U hemm ħafna reconciliation processes ukoll. Għaliex dak is-standard it wants to amount to perfection, and perfection is very hard to attain. To achieve, bla dubju. Hawnhekk anke biex taħslu l-affarijiet, għand tkunk mama rapposta fejn jidħlu tweet taslom u joħorġu notfa. Qed ninnota għaw żewġ kollegi tiegħek hawnhekk li naħseb ma niltaqgħu magħhom biex jispjegawna aħjar il-proċess tekniku tal-manifattura. Qed jien kassar, head of quality. U Neffel Grech, Head of Operations. Ejje, minna ħaħalli fidej Neffel Wetjen biex jispiegaw l-Ministra l-Qoddim xieġri għawek fil-produzzjoni l-manifattura tal-medicina minn Natrix Sciences. Tlaqna Neffel biex tispiega l-iftit l-operat u l-proċess li jisir l-Ministra l-Qoddim biex tiproduċu din il-medicina partikolari. Tajjeb, il-medicina li nagħmlu bħalissa hija waħda speċjalizzata għaliex hija dik li ngħidula prolonged release. Fejn il-pazjent jieħu l-medicina darba fil-ħodu u s-servih għal-ġurnata kollha. Minn flok joqgħod jieħu tliet darbiet kuljum. U peress li il-medicina li nagħmlu tintuża f'każijiet ta' depression u affarijiet ta' kondizzjonijiet mentali, insibu li l-pazjent imur tajjeb ħafna ħjar xi ħaġa li jrid jieħu darba biss. Minflok tliet darbiet kuljum. Il-proċess allura huwa wieħed illi huwa pjuttost twil. Ġifiri, aħna nitkellmu fuq batch ta' medicina. Batch ta' medicina tieħu kważi ġimgħtejn biex titlesta. Huwa proċess ta' coating. Issa ħa naraw l-equipment. Di waħda mill-kmamar fejn? Di waħda mill-kmamar fejn issa l-proċess? Iva. Bħalissa mhux qed tintuża, allura nkunu nistgħu nidħlu ħdejha għaliex meta jkun għaddej il-proċess ma nkunux nistgħu nidħlu jisplu biss l-operators. Ħabbanka, kwestjoni ta' kontaminazzjoni u hekk. Li qed tara quddiemek. Ġifri din magna x'inhi? Din hija coater, tara minn barra taħsebha jista' washing machine, imma fir-realtà hija coater fejn il-prodott tagħna aħna naħdmu bi-prodott ngħidulhom pellets jew sugar spheres. Fejn inti l-proċess jibda letteralment minn jishom żrar ta' żokkor. U fuqu inti tisprejja tagħmel spraying l-ewwel tal-ingredient attiv, aħna ngħidulu active pharmaceutical ingredient, li huwa l-ingredient li fil-pazzjent ħa jagħmel l-effett tiegħu. Okay? Imma l-mediċina mhijiex biss l-active pharmaceutical ingredient, hija wkoll serja ta' ingredienti oħrajn illi flimkien mbagħad jagħmlu il-prodott finali. U li jisiru mbagħad wara li nisprejjaw l-API, l-ingredient prinċipali, nisprejjaw numru ta' affarijiet biex jikkrea dal-slow release, prolonged release effect. Isu polymer li jinħal bil-mod il-mod ġewwa l-pazjent u l-prinċipju attiv l-active ingredient jiġi released. Periodikament. Allora inti l-effett mhux ħadd il-pillola. Ħadmet f'sija bħalma tittuħu xi ħaġa tolu ġieħ, fejn inti għandek lu ġieħ ma inti tittuħu xi ħaġa mill-ewwel biex taħdem. Dan inti tiżżomm kontroll matul il-ġurnata kollha. Allura taħdem din it-tip ta' teknoloġija. U dawn il-coaters jenejbiljawna jħalluna jwassluna illi nagħmlu dak il-proċess hemmhekk. Nista' niftaħ. Iva mela. So li qed taraw ġew letteralment dan huwa drum fejn bażikament hawnhekk jitpoġġa l-prodott. Qed tara dawk li huma jishom baffi, aħna jgħidulhom baffles fejn u jdawwar il-prodott waqt li tkun għaddej l-spraying. U mbagħad napplikaw dawn li huwa dan huma serje ta' guns ngħidulhom fejn il-spraying solution tagħna tiġi sprayed fuq il-prodott. Tajjeb, dar proċess tal-coating, dak li intom tirreferu għalih bħala l-coating u naħseb l-aħħar part tal-proċess huwa fejn
Essir, il-kapsula, il-pillola. Tajja. Nef, grazzi kbira tal-spiegazzjoni. Jiena għandim meravigliat l-ewwel darba dħalt f'kumpanija tal-farmaceutika bil-livell ta' iġene indaf organizzazzjoni li għandkom. U hekk għandu jkun. Kollox standardizzat, not importanza ħafna li training tal-impjegati tagħna ġifieri meta jidħlu l-impjegati jagħmlu l-ewwel żmien ma jmissu xejn bidejhom waħedhom. Jagħmlu training u mbagħad ikunu peer training ma' persuna li tkun iktar esperjenzata sakemm mbagħad eventwalment tkun under supervision u mbagħad tkun tista' titlaq waħedha. Kollox irid ikun standardizzat sabiex kull mediċina li toħroġ, kull kapsula individwali tkun tal-kwalità, tkun effikaċi u tkun ukoll safe għall-pazjent li jħodha. Nef, grazzi kbira, ħanidħol fil-kamra biex niltaqa' ma' Etienne. Thank you. Grazzi. Etienne, kif inti? Hello. Responsabbli mill-kwalità inti, x'jiġri minn hawnhekk il-qudiem? Xejn, tajjeb, mela wara l-proċess li qed jispjega Neville bażikament fejn qed jinbina l-prodott mediċinali, hawnhekk huwa l-aħħar fażi tal-manufattura qabel actually il-prodott jiġi esportat. Il-prodott li qed jispjega Neville fejn qed jinbena forma ta' spheres ta' zokkor miksin l-attiv kif ukoll dak li jikkontrolla il-rilax fid-dem tal-pazjent, okej? U għajmek jiformu jisom bocċi ta' zokkor, pratikament, l-attif, għawnek għedin jiġu maluqin ġo capsules, dak li huma l-capsules li huma tradizjonali u familjari magħhom, u l-bat li l-pazjent ovvjament jibla biex jieħu l-medicinali tiegħu. Madankollu, wara li jispiċċa l-prodott tal-manufattura, hemm proċess ieħor li huwa l-quality checks. Okay? So l-ewwel il-prodott jiġi ttestjat fil-laboratorju, kif ukoll in parallel nies mill-quality assurance ikunu qegħdin jirreviewjaw id-dokumenti biex ikunu ċerti li kull il-proċess sar kif suppost, kif huwa reġistrat mal-awtorità tal-mediċini u hemmhekk inkunu ċerti li ovvjament safety kif ukoll efficacy għall-pazjenti. Once li l-prodott ġie ċertifikat released, ġifieri bażikament jista' jiġi xibt, mbagħad minn hemmhekk jintbagħat barra minn Malta u l-klijenti tagħna jkunu jistgħu jippakkjaw dak li huma l-blister packs, ġifieri l-blister li nixxu mill-ispiżerija biex niftehmu. U hemmhekk jingħalaq il-proċess tal-manifattura. Niki żjara f'dik il-kumpanija semuri sabiex naġġornakom dwar l-aħħar aħbarijiet. Kemm il-Multa Enterprise kif ukoll mill-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija. Kamra għandha mont kbir ta' membri li kienu qed iħossu nuqqas li niltaqgħu fiżikament. Wieħed illum japprezza li għandna l-vaċin u nistgħu nieħdu ċertu miżuri, pereżempju samna il-reception tal-miliet fuq 30 ili biex ikollna inqas nies hawnhekk, imma fl-istess ħin opportunità biex dak li jkun jiltaqa' ma' negozjanti oħrajn u forsi esperjenza daqsxejn ħajja soċjali daqsxejn iktar qrib ta' dak li nafu bħala normali għal dażminijiet. Hija importanti ħafna li nżommu spirtu ottimist fin-negozju, speċjalment issa li mixin li sena ġdida. Il-pandemija għadha magħna, ma nistgħux ninsawha dik il-ħaġa, però rridu nsibu modi kif ngħixu biha u anki kif inkomplu mexxu l-negozji tagħna ottimizmu u b'ambizzjoni għax l-isfidi tal-2022 se jkunu kbar. Qegħdin naraw diversi sfidi fuq fronti differenti, inflazzjoni, prezzijiet tal-enerġija, nuqqas ta' supplies, nuqqas ta' ħaddiema. U naħseb li nkunu flimkien fihom dawn l-isfidi u nissapportjaw ix-xhur xi huwa importanti ħafna. U anki f'dik li hija tranzizzjoni digitali u anki ambjentali li għaddejjem minnha hemm sfidi oħrajn li naħseb importanti li nitkellmu fuqhom, għax waqt li qed nitkellmu fuqhom qed ngħidu xhur xin anki nifhmu verament kif l-aħjar li nħarsu lejn dawn l-isfidi u nieħdu l-miżuri neċessarji biex nkunu preparati. Naħseb huwa żmien fejn li taħseb fil-futur huwa importanti ħafna. U li tkun tista' titkellem fuq il-futur u ħsibijiet tiegħek għall-futur ma' negozjanti oħra fil-kamra hawnhekk fejn ħassib nies li għandhom perspettiva wiesa għax qed joperaw f'ħafna setturi differenti u anke f'ħafna pajjiżi differenti, hi opportunità huwa parti mill-valur li jisfu bija fil-Kamra tal-Kummerċ ta' tieni l-membri tagħna. Mela aħna bħala Kamra tal-Kummerċ kull ġimgħa jkollna xi tip ta' attività għaddej hawnhekk ġewwa ċ-chamber primarjament bħala sezzjonijiet ta' informazzjoni.
Pero daqs kemm huma importanti is-sessjonijiet ta' informazzjoni, daqs hekk ieħor importanti in-networking. Għaliex in-networking jagħti l-opportunità lin-negozji tagħna biex jispjegaw fejn qegħdin jinvestu, fejn jixtiequ jinvestu, fejn jiltaqgħu wkoll ma' nies oħrajn li jistgħu jagħmlu l-biżniss magħhom. U allura ħadna l-opportunità tal-miliet fejn samna lill-membri tagħna fi gruppi żgħar ħalli anke nkunu qegħdin nirrispettaw il-miżuri wek tal-COVID u qegħdin niltaqgħu magħhom kollha hawnhekk ġewwa ċ-chamber. Minn dik iż-żjara interessanti f'din il-kumpanija tal-farmaceutika hawnhekk f'Ħalfa ġejna fis-żmiem l-edizzjoni ta' din il-ġimgħa tal-intrapriża li reġa' għadna f'post ta' xogħol differenti, industrija oħra produttiva li għandna fil-Gżejjer Maltin u li possibilment intom bħali qatt ma kontu konxi ta' x'jiġri eżatt faċilitajiet u intrapriżi bħal dawn li għandna fostna. Sakemm il-ġurnata ta' il-ġimgħa dieħla, il-ġurnata tajba.